Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ġie firmat ftehim għal trasferiment ta' art lil luqa St. Andrews li minnu se jgawdu bosta dilettanti tal-logħba tal-ballun il-futbol. Il-ftehim jippermetti li dan il-klabb jokkupa l-art tal-perjodu itwal minn kirja ta' 25 sena kif kellu qabel. Il-klabb issa se jkun jista' jinvesti f'faċilitajiet state of the art fosthom binja ġdida. L-iffirmar kien ippresedut mill-Ministru għall-Isport Clifton Grima u l-Ministru għall-Artijiet Silvio Xkembri. Il-Ministru Grima qal li dan huwa ftehim ieħor li juri l-impenn tal-Gvern fis-settur sportiv. Bħala Gvern permezz Sport Malta dejjem nassiguraw li nagħtu aktar għodda lil klabs tagħna sabiex dawn ikomplu jinvestu fit-tfal tal-lokalità. Llum qegħdin naraw propju ftehim flimkien mal luqa St. Andrews illi permezz tiegħu għall-ewwel darba fl-istorja tagħhom daw ħajkollhom titlu fuq art u allura ħajkollhom iktar sekurtà u aktar sejrħan il-moħħ meta jiġu biex jaħdmu propju sabiex jaraw illi jinvestu aktar fin-nursery biex fl-aħħar tal-ġurnata jkun hemm l-iżvilupp sħiħ tat-tfal tal-lokalità. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li meta kien żgħir u wkoll kien jilgħab ma' dan il-klabb u din għalihom kienet biss ħolma. Kien għalhekk koll impenn li naraw li nassistu f'dan il-każ kellna anke jkun hemm l-akkwist tal-art li kien hemm fuq minn 50,000 euro l-investiment min-naħa tal-Gvern sabiex tinxtara dik l-art u allura mbagħad jingħata titolu ta' ċens b'saħħtu lil-luqa nursery u luqa football club St. Andrews Football Club sabiex kunu jistgħu eventwalment jinvestu jkollhom il-club house hawnhekk u iktar faċilitajiet għat-tfal tar-raħal ta' Alluqa. Il-President tal-klabb Evan Camilleri qal li issa se jkun hemm faċilitajiet ta' sport differenti fosthom il-padel u table soccer. Wara 89 sena tal-klabb tagħna għall-ewwel darba għandna titolu ta' ċens kellna diversi postijiet fir-raħal imma kienu dejjem b'kera. Illum għandna titlu b'saħħtu, titlu ta' ċens, għandna wkoll fidejna wara ħafna taħbit il-permessi biex fil-fatt ikonna clubhouse kif jixraqlu l-klabb maħbub tagħna. Permezz ta' sussidju ta' 95% offrut mill-Gvern fuq l-akkwist tal-artijiet tal-Gvern biex jiġu konvertiti f'faċilitajiet sportivi, l-ammont ta' kera li l-klabb se jħallas fis-sena huwa ta' 2,030 euro minflok il-valur propja ta' 40,600 euro. Il-ħlas ta' kera se jitpoġġa f'fond apposta fejn minflok il-flus se jiġu allokati għal aktar investiment fl-isport lokali. L-art li qed tiġi trasferita se sservi wkoll lin-nursery taż-żgħażagħ ta' luqa St. Andrews kif ukoll it-tfal li jattendu l-iskola fil-qrib.